Fl-okkażjoni tal-20 anniversarju mit-twaqqif tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral irritorna set ta' postli tal-fidda li jmur lura għall-1978. Is-set tal-fidda jikkonsisti fi 15 il-biċċa, 12 il-Apostlu u 3 personaġġi oħra tal-Verġni Marija, San Ġwan, il-Battista u San Mattew. Dawn kienu kummissjonati lill-artist Antonio Arrighi minn bosta benefatturi bell-1741 u l-1743. Entni Qassa, uffiċjal fiħdan il-Fondazzjoni, spjegalna kif dan is-set għandu storja mżewqa u f'żewġ każijiet l-istatwi kienu se jiddewbu għal metall prezzjuż tagħhom. Fi żmien il-Franċiżi dawn kienu se jiġu mdewba mill-Franċiżi stess, jiġifieri meta l-Franċiżi okkupaw il-Malta. Però il-kapitlu tal-katedral kien iddeċieda illi jifdi dawn iż-żewġ dawn l-appostolati ġifieri għal darbtejn. U bekk ġifieri baqgħu jiġu gawduti minna l-koll, għax kieku ma sarx dak l-intervent tal-kapitlu kieku dawn ġew imdewba mal-bqija tal-affarijiet l-oħra illi ħadu il-Franċiżi magħhom. Fil-bidu tas-seklu 17 dawn l-istatwi ttieħdu fil-Katedral tal-Imdina u sal-lum il-ġurnata jiġu armati f'diversi okkażjonijiet matul is-sena. Wara li ntemmu ċ-ċelebrazzjonijiet dan is-set mistenni jirritorna fil-Mużew tal-Katedral fl-Imdina fil-post permanenti tal-esebizzjoni. Il-Fondazzjoni tal-Konkatedral twaqfet fis-sena 2001 u tieħu ħsieb restawru xogħol ieħor marbut mal-preservazzjoni ta' wirt storiku u reliġjuż.